It's gonna take some time to realize. Okay. Dan huwa Jordan u meta mistoqsi biex jgħid xi ħaġa dwar il-ħabib tiegħu Samuel jażel li jkanta. Anja ta' tfajjel kuntent li għandu x-xorti ta' ħabib bħal Samuel. Samuel Kutajja rebaħ il-premju Papa Ġwanni 23 għat-tjubija. Samuel huwa student li jattendi l-iskola primarja fis-seminarju tal-Arċisqof tal-Virtu Rabat. Ġuvnot li ta' kuljum iwettaq qatt nobbli mal-ħabib tiegħu Jordan. Samuel qalbu tajba ħafna, dejjem li sbiex jgħin, anka li nkollu jgħid li mami għandek bżonn għajnuna. U jħoss għal kollox. Il-ħbiberija bejn Samuel u Jordan kibret matul is-snin u kienet essenzjali biex Jordan integra aktar mal-istudenti l-oħra. Jiena ngħin il-Jordan billi nżommlu l-basket, meta ninġel fit-tajjaġġ u nilab miegħu meta ma jkollux lil xi ħadd biex jgħin. U xi jfisser Jordan għal Samuel? Meta jiġi mill-iskola x'għamel Jordan, x'għamlu flimkien, inkollu f'moħħu hekk. Il-ħabib tiegħu hu l-ikbar ħabib li għandu. Kienu dawn il-valuri ta' Samuel li wasluh għal dan il-premju tant prestiġjuż. Xhieda ta' dan huma l-ġenituri ta' Jordan Farrugia li għandu kundizzjoni li teħtieġ attenzjoni speċjali. Imma Samuel jgħinu trement. Dik li l-ħaġa dejjem għandek spalla fuq min iddur. U Samuel dejjem qiegħed hemm tagħmel differenza kbira. Waqt loti tal-midalja tad-deb il-President Marie-Louise Coleyro Preca iddeskrivit lil Samuel bħala ħabib ta' veru u eżempju għal kulħadd. Ġuvnot li jara fil-kwalitajiet tajbin u l-imħabba f'Jordan. Hija appellat biex l-emozzjoni li għanqal Samuel tkun dejjema fis-soċjetà Maltija. Patri Dionisio Mintoff fisser lil Samuel bħala frott ta' ħafna mħabba u li ħalla triq tal-fidda li ħam l-eżempju tal-ġenituri u l-allima tiegħu. Preżenti għal din l-okkażjoni kien hemm il-Prim Ministru Joseph Muscat, Presidenti Emeriti, il-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo kif ukoll l-Arċisqof fost oħrajn.